Il-kumpanija Malta Public Transport tajt li kienu b'kollox 11 il-vettura li ġew identifikati fil-protest ġudizzjarju u li allegatament kellhom ħsarat jew difetti. Disa minnhom tneħħew mit-toroq fuq ordni ta' Transport Malta. Tnejn oħra kienu diġà twaqfu għal maintenance. Iżda l-verità hi li dawn il-11 il-karozza tal-linja tħallew iġorru l-passiġġieri b'riskju kbir għal ħajjithom, mhux tal-li ħadd ma għamel xejn, tal-li meta supervisor prova jitkellem għalulu biex ma jinkwetax. Wara li feġġ dan l-iskandlu, is-segretarju parlamentari Elsin Zerafa Ċivelli għaltinna li mhix inkwetata. U issa il-Ministru Michael Falzon qed jgħid li m'għandux xi jgħid fuq din l-istorja. U minkejja li saqsejnieh mill-ġdid, il-Ministru insista li rrid jitkellem biss fuq il-PBS, it-tema tal-konferenza tal-aħbarijiet li sejħilna għalija. Inti jinkwetak il-fatt li fit-toroq kellna l-karozzi tal-linji difettużi? Signorina, jekk tixtieq tkun saqsini xi ħaġa fuq da, nista' nirrispondik. Fuq affarijiet oħra m'għandix xi ngħid. Intu Ministru, membru mill-Kabinet. Tista' l-opinjoni tiegħek jekk tinkwetak xi jew le? Għandi opinjoni tiegħi, biss kull meta nagħti opinjoni lil tan-nett, Alla jbierek dejjem iġibu li tridu intkom u tawġu l-fatti. Jekk issaqsini fuq is-suġġett se nirrispondik. Jidher li l-pressjoni tal-iskandlu tal-benefiċċji soċjali kif ukoll il-pressjoni li qed issirlu wara li ma tax garanzija li fi żmien 20 sena oħra il-ħaddiema se jkollhom il-pensjoni qed tagħmel tagħha. Dan kif il-Ministru infex f'attakk fuq il-ġurnalisti ta' dan l-istazzjon li kienu qed jagħmlu xogħolhom. Intant wara li ġie preżentat il-protest ġudizzjarju dwar l-iskandlu tal-karozzi tal-linja ħareġ ċar kif saret pressjoni minn fuq biex supervisor partikolari iħalli l-karozzi tal-linja fi triq minkejja li dawn kienu bil-ħsara u meta dan is-supervisor baqa' jirrifjuta li japprova l-vetturi bil-ħsara spiċċa għala diversi warnings. Fid-dawl ta' dan kollu il-Malta Public Transport tajt li se tiftaħ kawża lis-supervisor u assiguraw li fis-servizz tal-linja m'hemmx il-problemi li semmew. Minkejja dan Transport Malta ordnat li dawk it-tal-linji li kienu difettużi jitneħħew mit-triq immedjatament.